Marika Pulis hija mara li taħdem b'dedikazzjoni u mħabba kbira ma' dawk fost l-aktar vulnerabbli fis-soċjetà, l-anzjani. Il-ħidma tagħha ġiet rikonoxxuta f'serata imtella mill-Ministeru għall-Anzjanità Attiva li matula rebħet il-Premju Ħaddiem tas-Sena fil-qasam tal-kura tal-anzjani. Fiċ-ċentru Servizz Anzjan fil-Belt iltqajna ma' Marika li spjegatilna kif xogħla jdur mal-anzjani li għandhom aktar minn 60 sena li japplikaw biex jidħlu f'dar tal-anzjani minħabba li l-kundizzjoni ta' saħħithom ma tibqax tippermetti li jibqgħu jgħixu fil-komunità. Ix-xogħol jikkonsisti fil nilqgħu l-applikazzjoni, naraw jekk hix mimlija tajjeb, niftħu fajl u nipproċedu għand it-tim mediku biex it-tim mediku mbagħad jassessja l-applikazzjoni permezz ta' appuntament li jkun għamel lill-anzjan biex jattendi fil-klinik ta' tim mediku u naraw kemm urġenti l-każ u bżonn biex jidħol f'hom. F'xogħla Marika tiltaqa' ma' ħafna anzjani li jisqu li l-każ tagħhom huwa urġenti. Iżda kemm ikunu fuq ix-xwiek jistennew biex imorru f'dar tal-anzjani, it-telefonata bl-aħbar xorta tkun xokk. Meta ċemplilhom huwa xokk għalx inti meta tiftakar li ħadħalli id-dar li ġiblek tant memorji, li kollok l-indipendenza tiegħek, kollok il-libertà tiegħek, m'għandek il-ħadd minnu fuqek, u mbagħad ħadd murġa post għalkemm inti ħadd tkun komdu, taf li inti ħadd tkun ikkurat u hemm nisa jgħidu ħsiebek, imma xorta dik hija qata. Marika tispjega li mhux darba jew tnejn ikollha quliet anzjani li jinfaqgħu jibku qudiemha għaliex ikunu mħasba dwar il-fatt li l-ġenituri tagħhom se jħallu id-dar li fiha jkunu għexu għal deċenji sħaħ. Jkun hemm ir-rispett lejn il-ġenituri tifhem x'ikun għaddej minnu lilhem. U nipprova nfehmhom ngħidilhom li issa ħajkunu ġahom ħajkunu kkurati u ma ħajmorru jaħdmu kikunu jaħdmu sintendi ħajmorru għax-xogħol moħħhom mistrieħ li jekk inqala xi ħaġa il-ġenituri tagħhom xi ħadd 24 hours li ħajħsiebhom, ġahom ikollhom l-activities, għandhom il-kura ta' tabib, tal-gerontologist, kikollhom bżonn fiżjo u dawn l-affarijiet isejħu rashom. Marika kienet sorpriża immens li rċiviet il-Premju Ħaddiem tas-Sena għaliex qaltilna li fi 30 sena ħidma mal-anzjani dejjem ħadmet b'dedikazzjoni u mħabba kbira, imma qatt ma stenniet xejn lura. Ma titlu hawnhekk ngħidilhom ħriġtu aħjar milli tħalltu, alla volja mhux dejjem tkun tista' taqdihom to the full kif ikollhom bżonn huma, imma l-inqas li jurejt li inti qed tifhimhom u qed tagħmel ħiltek biex tkun tista' tgħinhom mill-eżiġenzi li tad-dipartiment, stil id-dipartiment għalkemm ħajjeni ma kollox għandu limiti tiegħu. Dik sodisfazzjon kbir kemm għalija kif ukoll għalihom. Nidhom laqgħu li rajtkom ħerġin bid-daħka, jitlu jibqgħu jroġu bil-bisima, dik sodisfazzjon kbira għalija.